formula illi naqdefa 12 sena, għandi sieħbi Eltinat Zoppardi mill-Marsa, Xarvin Gatt mill-Isla u Janik Paċ mill-Belt. Ir-regatta kont insegwija fuq it-television u kien hemm wieħed mill-ex-presidenti tal-klabb tagħna li ħajjarni biex ninżel naqdef. U bqajt għaddej fil-karriera tiegħi tal-qdif ukoll. Jiena u Janik iddifna regatta qabel flimkien, naqdu magħna Eltinat Zoppardi u Xarvin Gatt. Bdejna t-taħriġ tagħna b'apes li kien hemm iż-żmien tal-pandemija ma stajniex nagħtu ġast nittrenjaw biss. Marzu li għadda kellna ċans li naħdu sehem fit-tiġrija u sarrafna training kollu li għamilna. Jiena u Eltinat Zoppardi nittrenjaw il-boxing flimkien. Taħriġ kemm fuq l-art u kemm fuq training. Imma qisna dal-aħħar xahar bdejna t-taħriġ bil-mod il-mod fuq il-baħar. Bdejna qisna ninħallu biex nkunu preparati għat-tiġrija wkoll. Taħriġ jibqa' għaddej sena sħiħa jekk mhux fuq il-baħar, fuq l-art u jekk mhux fuq l-art fuq il-baħar, ifhem. Għar-regatta ta' Marzu nibdew qisna mill-aħħar ta' Jannar kollok xarejn għaddej. U għar-regatta ta' 8 ta' Settembru għandek qisu tibda tagħti ċans ir-regatta li nsejħula tal-Under 18 li daqti issa waslet magħna u nibdew aħna wkoll. Għalina r-rebħa ifisser sodisfazzjon għat-training li nkunu għamilna u għas-sagrifiċċji kbar li għamilna. Għax da mhux qed titkellem sagrifiċċji għaliq waħedna. Da plas li aħna nagħmlu sagrifiċċji, il-familji tagħna jagħmlu sagrifiċċji magħna. Min ma jarax it-tfajla, min ma jarax it-tfal tiegħu stess. 3 xhur taqla l-baħar ġo fik f'dak il-każ f'Marzu taqla l-Maltem. Sodisfazzjon hux. Iktar milli ferħ sodisfazzjon.